Wara r-rivoluzzjoni Libjana l-iskola Marja Mal-Batul ta' Kordin spiċċa nqatala ħafna mill-introjtu tagħha. Dan qed ifisser problemi kbar għal din l-iskola. Ġenituri flimkien ma' membri oħra mill-komunità Musulmana iddeċidew illi jgħinu lilhom infushom billi jorganizzaw attività ta' fundraising. Fejn fil-grounds tal-iskola stess ħolqu ambjent b'ħafna attrazzjonijiet, fosthom dawk tfal, b'jumping castle, face painting u animazzjoni. Fl-istess ħin kien hemm ukoll bażar b'kotba ħwejjeġ magħmula bl-idejn. Ħdejhom ħafna ekel arbi differenti, kuskus Marokkin, tabula Surija, baba ganux, fatajjar u ħalta. Inna naħsbu fija naħseb daw l-aħħar 3 xhur bejn nsibu l-sponsors, nsibu nis li jgħinuna, nsibu l-post, sibna għal-post biex nirranġaw il-post biex nġibu kif l-lum. U l-antana u għal-nejnu l-ewwel nies it-tfal tagħna li jiġu l-iskola ta' hawnhekk. U t-tieni hawn tfal li din fit-tielet dinja bħal l-East African li huma mejta daw m'għandhom xejn x'jieklu u aħna għandna fortunati għandna da kollu. Imbir naħsbu nqafihom. Għal din attività attenda wkoll Everest Bartolo kellim laburista għal edukazzjoni u drittijiet ċivili li anke għadda donazzjoni lill-iskola f'isem il-Partit Laburista. Huwa faħħar il-mudell li tħaddan din l-iskola. Għandek il-maġġoranza ta' tfal huma Iżlamiċi, il-maġġoranza tal-għalliema huma Nsara, hemm ukoll għalliema Iżlamiċi u l-fatt li jitilgħu f'ambjent fejn hemm reliġjonijiet differenti tgħinhom japprezzaw ħafna u jiċċelebraw ħafna d-diversità. Aħna nemmnu li din l-iskola għandha dritt tibqa' teżisti u Partit Laburista jkun impenjat li jagħti ħajja futura lil din l-iskola biex it-tfal igawdu mill-istess drittijiet li jgawdu tfal l-oħra. Everest Bartolo qal il-Partit Laburista u konxu bil-bżonnijiet li din il-komunità għandha fil-kumpless tagħha fosthom permessi għal bini ta' solar ieħor fl-iskola u l-akkwist ta' art fil-viċin. Wieħed li l-Partit Laburista ser jagħmel minn kollox biex dawn ix-xewqat iseħħu għaliex jemmen li l-minoritajiet f'pajjiżna ħaqhom jingħataw dak li għandhom bżonn biex iwettqu l-ħidmiet tagħhom.